Jinsab fi stadju avvanzat ix-xogħol ta' rinnovar fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi biex fi ftit ġimgħat oħra jkun lest li jilqa' l-pazjenti f'ambjent modern, komdu u dinjetus u fl-istess waqt joffri aktar servizzi lir-residenti fil-komunità. Fi żjara li għamel Crew ta' One News fuq il-post ġie spjegat kif ix-xogħlijiet bdew is-sena l-oħra f'fażijiet differenti. F'Settembru li għadda dan iċ-ċentru għalaq il-bibien tiegħu biex jinbidel kompletament minn fuq s'isfel u fl-istess ħin jimmassimizza l-użu tal-ispazju li joffri biex iżid is-servizzi u joħloq ambjent aktar komdu għall-impjegati u l-pazjenti. Il-kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja, Roseanne Camilleri, spjegatilna kif ix-xogħol miexi skont il-pjan. Fil-fatt, fl-aħħar jiem ġiet installata magna ġdida tal-X-ray li tipprovdi riżultati malajr, kwalità aktar ċara u inqas radjazzjoni. Bl-istess mod, l-apparat mediku u l-amara diġà qegħdin fil-maħżen tal-istess ċentru biex jitpoġġew f'posthom fil-ġimgħat li ġejjin. Il-pass li jmissu jeħel il-linoleum, jeħel l-IT system, ma tibdew jeħlu l-bibien u jinsebaħ ġifieri, so we are moving at a very good rate and speed. Parti kbira minn dan il-proġett ta' rinnovar se jkun ċentru ġdid state of the art iffukat speċifikament fuq il-kura tad-dijabete. Fil-fatt il-ħsibu li dan iċ-ċentru speċjalizzat ikun l-ewwel punt ta' referenza għal min jinstab li qed ibati bid-dijabete biex isirlu pjan ta' kura skont il-bżonnijiet speċifiċi tiegħu minn professjonisti differenti. Se jkollu s-servizz ta' numru ta' speċjalisti fil-podjatrija, fil-fizjoterapija, tal-għajnejn, tal-dietitian, u mbagħad fl-aħħar permezz tal-electronic patient record li primary care qiegħda ssila għandna mit-219, ikun il-consultant, il-diabetes consultant, ikun jista' jara il-diagnosis ta' kull healthcare professional u joħroġ plan dakinhar stess biex il-pazjent ikun jista' jiffollowja dak il-pjan. Sakemm jitlestew ix-xogħlijiet dawk li kienu jinqdew minn dan iċ-ċentru qed jingħataw servizz minn ċentri oħrajn. Servizzi ta' hawnhekk ġew imqasma bejn il-Florjana Health Center u Birkirkara Health Center. Però mbagħad it-teħid tad-demm tad-dmija li filgħodu jkollna between 50 to 70 pazjenti kuljum u l-vaccination tal-COVID u tal-influenza dawka arranġament mal-Knisja sibna post fejn kunu nista' arranġajnih, sibna post u arranġajnih fejn in-nies li ġej minn Ħall-Qormi jkunu jistgħu jagħmlu l-appuntament u jinqdew ġol Ħall-Qormi stess mingħajr ma jkollhom it-taħbit ta' kuljum. This is something li hija importanti ħafna biex ma jkollniex dak iċ-ċaqliq kollu tal-pazjent. Ix-xogħlijiet f'dan iċ-ċentru mistennija jitlestew fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla.